l-4 ta' Awwissu, tifkira obbligatorja ta' San Ġwan Marija Vjannej Presbiteru. Qari mill-Evanġelju ta' San Mattew, kapitlu 14, versi minn 22 sa 36. U minnu fih ġiel id-dixxipli jitilgħu fuq id-dgħajsa u jmorru qablu ix-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bagħat lin-nies tela waħdu fuq il-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kien għadu hemm fuq waħdu. Id-dgħajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-raba' sara tal-lejl mar lejn in-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar. Huma raw miexi fuq il-baħar u twerwru. Dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżda hu minnu fih kellimhom u qalilhom: għamlu l-qalb, jiena hu, tibżgħu xejn. Wieġbu Pietru qallu: Mulej, jekk huwa int, ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dgħajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi, besa, ħabat jereq u beda jgħajjat u jgħid: Salvani Mulej! Malajr Ġesu mettidu u qabdu. Bniedem ta' fidi żgħira qallu: għaliex iddubitajt? Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dgħajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dgħajsa inxteħtu jqimuhu qalulu: tassew int bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru fl-art ta' Ġenesaret. In-nies ta' hemm għarfuh u xerdu l-aħbar ma' dawk l-inħawi kollha. Bdew iresqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbuh iħallihom imissulu mqar tar fil-libsa u dawk kollha li missewh fiequ. Il-kelma tal-Mulej, tifħir lilek Kristu. Il-Mulej jidher distanti meta aħna fil-bżonn. Kien Ġesu innifsu li bagħat lid-dixxipli fuq id-dgħajsa. Meta kienu qed jaffaċċaw il-maltemp, minkejja li hu ma kienx magħhom fid-dgħajsa, kien qed iħarishom permezz tat-talb tiegħu. Meta ntebaħ li kienu jinkwitaw għax ħasbu li se jitilfu ħajjithom u resaq lejhom fuq il-baħar u huma nħasdu x'in rawh. Inti tfittex lil Mulej meta tkun għaddej minn diffikultajiet u sfidi. Il-Mulej dejjem jieħu ħsiebna mod speċjali f'mumenti ta' tentazzjoni u diffikultà. Inti tafda fil-Mulej li hu lest jagħtik il-qawwa u l-għajnuna li teħtieġ. Ġesu jiżgurana li m'għandniex għalfejn nibżgħu jekk nafdaw fih u fl-imħabba kbira li hu għandu għalina. Meta l-maltemp u l-provi jgħeddu li jniżluk magħhom u jerquk, inti kif twieġeb? Twieġeb bil-fidi u t-tama fl-imħabba, l-għajnuna u l-preżenza ta' Alla miegħek? Mulej, għenni nafdak dejjem u qatt ma niddubita fil-preżenza u l-qawwa tiegħek li tenni. Fil-mumenti ta' dubju u djufija, ħalli li jiena niggranfa miegħek kif għamel Pietru. Qawwi l-fidi tiegħi ħalli nkun nista' nimxi l-qudiem bla ma nikser lejn il-lemin jew ix-xelluk.
imma bħarsti fuqek jiena jirnexxieli nasal għandek. Amen.